is-sezzjoni ddedikata dwar l-imġiba tal-klieb tagħna. U miegħi għandi lil Robert Spiteri li huwa dog behaviourist u consultant u llum se nitkellmu dwar suġġett verament interessanti fas-soltu. Robert, nilqek għal din is-sezzjoni nispera tinsab tajjeb. Għaddejn, thank you. Tajjeb. Mela, meta noħorġu l-kelb passiġġata tajjeb. Eżattament, wieħed x'għandu jagħmel meta jkollu papi d-dar ġew id-dar tiegħu, għadu kif ġabu ma tantx għandu esperjenza, jiġifieri x'għandu jagħmel meta jibda biex jibda joħorġ il-kelb passiġġata. Eżatt, mela, fil-fatt hemm proċedura ngħidulek inti l-ewwel nett qabel toħroġ il-kelb titkun żgur li tħajt il-qim kollu neċessarju dik wieħed jiddiskutiha mal-veterinarju tiegħu. Issa, forsi hawnhekk wieħed nixtieq nikkoreġi naqra x'il-veterinari ġieli anke bil blaġla ta' xogħol, hekk forsi mhux dejjem jispjegaw eżatt. Ġieli jgħidulhom toħorġu x'il-papi sakruh ġewwa ġa bozza pratikament. Jiena dik nifhimhom għandhom raġun, però forsi kieku wieħed jgħidha mod ieħor naħseb tagħmel naqra iżjed sens minħabba l-socializing tal-kelb. Max ċertu razzetz li huma naqra sensittivi di natura lill-fatt li tħallihom kważi xi xahar u nofs ġewwa oħra, ġieli mbagħad ibatu fis-socializing face tagħhom. Allura jiena li nissuġġerixxi hawnhekk vera ma tkomx toħorġuhom bl-addoċċ, ma tkomx tilquhom mal-art assolutament, hemm ħafna mard u jista' jieħu insomma apparti l-iktar waħda li tisma' hawnhekk hija ovvjament il-parvo hemm il-leptospira u hemm oħrajn li tridu tagħmlu ma però tista' tieħdu naqra fuq ħoġrok, tmur naqa dawra bil-karozza bih, ħalli għalmenu l-papi ħajja jidra jisma u jara dak l-ambjent kaotiku li għandna fit-toroq tagħna. Jifri naħseb dik hija l-ewwel ħaġa u tgħin ħafna l-qudiem anke biex il-kelb ikun naqra iktar tranquil barra. Għaliex ġieli jiġri, persuna tgħid jisma, jiena ħallitu kważi xarejn ġewwa l-kelb wara t-tilqim, jiġifieri dan ħaj joħroġ l-ewwel darba barra biċ-ċinga, ħajkollu qrib l-erba' xhur. Ovvjament daqat mara xejn, allura ħaj joħroġ barra, mbagħad għax ħajibża meħsejjes, ħaj jagħmel karak, inti ħaq derrejtu naqra bil-mod il-mod. Naħseb kieku dik l-ewwel biċċa xogħol. It-tieni biċċa xogħol tiegħek hija li ddirriħ iċ-ċinga. U mint m'għandik xtejt isma' qatt ma libbistu ċinga l-ewwel darba ħadd libbisi ruħha toħorġu barra. Mela l-idea li qed libsu ċ-ċinga ftit ftit. L-ewwel tlibsu l-kullar. Normalment inti ġa tkun derrejtu forsi minndu jkun papi b'xi ħaġa monu, dik għatejn ħafna. Mela l-kullar jagħti hemmhekk. It-tieni ħaġa mbagħad tibda bil-mod b'ċinga. Ibda b'ċinga rqiqa, lightweight, xi ħaġa li mhux ħaddejja il-papi, libsu naqra ċ-ċinga u ibdilab miegħu mid-dar. Tiħi trits meta tlibsu ċ-ċinga, jatlu biex iġidek u mbagħad titilqu. Jiġifieri ċ-ċinga għadu mhux qed jassoċċja ma' barra. Jiġifieri ċ-ċinga saret ħin ejja ħa nilagħbu. Issa, once li tagħmel dawk it-tliet erba' tiegħek inti tilapek bankett tiegħek biċ-ċinga, eċetera, toħroġ barra. Tgħid mela l-ewwel ħa nibda nimxi naqra quddiem l-erja tiegħi. Mela, tieħu ftit ikel miegħek u again you learn the dog ħana jgħidu speċi you learn him jiġifieri tpoġġi li kelli suq qudiem imnieħru u tmexxi hekk qed tara ħed jibża, jimxi u jikol it-tris, jimxi u jikol it-tej. Sakemm jidra jaqbad il-pass jidra l-ambjent. Jiena ħobb nħallihom josservaw ħafna l-papis, flok nġielhom jimxu, li ma nettem health issues ukoll li issa niddiskuti. Imma flok nġielhom jimxu, ġieli nimxi pereżempju sa kantoniera jew sa bank, jekk hemm xi bank fil-qrib tagħkom, oqgħod naqbel qiegħda u ħallih josserva. Dik għattejnu ħafna li hu jifhem x'hemm barra. U li dawk il-ħsejjes ma xejn huma ħa jagħmlulu xejn, kultant miexi jisma' jippikja rwejjaħ il-ħin kollu differenti, ikun għadu papi qed ngħidu dejjem. Tista' tbeżżaw ftit u tista' ddum naqra iktar il-proċess dejjem ukoll jekk il-kelb di natura naqa' sensittiv. Jew għadda minn xi esperjenza jew xi ħaġa oħra, jiġifieri dik ma tgħinx ukoll. Issa, li kont qed ngħid hija li kont se ngħid dwar il-health issue tal-ħaġa. Meta jkollna klib kbar, mela il-klib kollha ġenerali, però l-klib ta' razza kbira iktar. Noqogħdu ħafna attenti kemm immexxuhom meta jkunu papi. Ftakru li daw qegħdin jikbru brata vera maġla. Tipo mastiff, jiġifieri mastiff qed ngħidu boxers, bulldog, skużani mhux bulldog, għalkemm għandhom minnhom, rottweilers, italian mastiff, cane corso, insomma dak ir-razza jikbru kważi brata ta' kilo fil-ġimgħa bejn xahrejn u 6 xhur. Jiġifieri immaġina xi stress qegħdin nitfa' fuq saqajn il-kelb. Issa, jekk inti plus dak l-istess, ftakar ukoll li l-għadam għadu qed jitwal, għadu mhux b'saħħtu l-għadam tiegħu stess, anke l-movimenti tiegħu għadhom klamzi. Jekk inti l-kelb ħadd mexxih fit-tul ħafna, tista' tirriskja li tagħmel ħsara fl-għadam jew fil-joints tal-kelb stess. Allura aħna dejjem ngħidu wara bejn xahrejn u 6 xhur, forsi nagħtu naqa' figura ġenerali ta' qisu massimu ta' kwarta.
مشي straight line بيج straight line مشي ليفير دريت ليفير ما طلعت بتشينجا وبقيت مشي كوارتا مش أكثر من كوارتا متى تقبس الستشور باي دي بوك كيدا توت الزيت خمس منوتي فوق كل شهر اللي عنده الكلب اكثر من ستشور مثلا بزامبيو تسبع شهور 20 منوتا تسبع تمن شهور سكوزاني 25 25 منوتا وانس اللي انت قبست تمن شهور ومبات ممش بروبلم ممش عرفت تقعد تدخل في قاعدين وده لا اصلا ما عرفت تقعد ترى للوج تاع يجري احنا تدو بريسو بوكو ويدبند الكلب تياك كم هيفي دوغ يدبند وكل يك الكلب jekk hemm hux raġel jew mara wkoll tagħmel naqa differenza x'in nisa jkunu eħfef, dement il-bone substance tal-kelb, imma din norma dik hija r-regola. Issa, taffetwa wkoll hemm għax forsi hawnhekk kienu li allura jiena nagħmel ħażin pereżempju nħallih jiġri blaċinga fuq il-bejt, pereżempju ġieli jagħmel nofstanar. Le, min diġa tagħmel ħażin. Għaliex? Għaliex il-kelb jaf u kif ipoġġu l-pożizzjoni ta' saqaħ, meta għandu jieqaf. Meta tħoss forsi xi wġieħ ta' growing pains, allura jislowja, dika mhux straight line walking biċċinga mixin u qed inġeluh jibqa' jafas fuq l-istess ġok li forsi dak li mhux komdu fuqu għal tul ta' ħin. Mela bħala ħin u bħala saħħa di ovvjament imbagħad wieħed dejjem iddiskuti mal-veterinarju tiegħu għaliex hemm manka xi supplements li wieħed jista' jagħti sakemm qed jikber il-kelb u jsaħħaħlu l-ġogi, jiġifieri dik dejjem tgħin. Raċċess kbar hum iktar prone għal problemi ta' dam li raċċess iżgħar għalkemm hemm ċertu raċċess għandhom il-problemi tagħhom bħal chihuahuas, etc. Issa, mela, once li inti konna din ngħidu ħana ġew morru lura ċ-ċinga, once li inti mela derrejt joħroġ naqra barra sar familjari miegħu għaliex kont toħorġu anke qabel ma proprju stajt mexxih barra, mbagħad tibda tmexxih bil-mod il-mod biċ-ċinga u dejjem titwal. Importanti li barra ikollu esperjenzi pożittivi. Fil-fatt jiena naħseb l-iktar problema li nara u kombinazzjoni llum kelli klienta li klienta jiġifieri bil-kelb tagħha qed nara behavior issue. U il-kelb sar jibżala minn barra għaliex miskin nista' ngħidu nqas fortunat bil-Malti għaliex malli ħareġ barra sab kelb jiġri ta' neighbor ħallih blaċinga fi triq u gidimula. Dika kienet ġa l-ewwel qata l-ewwel xok tiegħu, laqas jgħaddu xahrin rġa' jiġri stess accident. Ovvjament issa l-kelb imwerwer li joħroġ barra. U malli jara klieb, ovvjament ħajtwerwer iżda wet jagħmel ċertu aggressività. Jiġifieri din ħallitu waħdu barra jew le? Le, kienet biċċinga. Kienet biċċinga ġifieri. U wieħed mill-ġar tagħha ħalla l-kelb. Dija ħaġa forsi sa nagħmlu appell li fimni inti jekk speċjalment ħireġ bil-kelb. Ovvjament il-liġi tgħidlek li inti toħorġu biċċinga. Issa jekk inti tfal għataf li m'hemmx nies hawnhekk u wieħed jista' jalaq naqrajni hawnhekk. Nifhem. Tifhem jiena din nagħmel triq normali tiżgħu biċ-ċinga. Anke jekk xejn għall-kelb tiegħek stess, dan fejn taf inti jara xi ħaġa taħt il-bankina u jinżel taddi karozza. I mean vera jkollok hemm ikollok kontroll, dan mhux biex timpressjona l ħadd. Jiġifieri jiena nimxi ħafna bl-ċinga bil-kelb tiegħi imma dejjem naqbad il-kelb nitfgħu fil-karozza kull filgħodu qabel ix-xogħol u nieħdu x'imkien. Bikiex ħaġa li jekk inti għandek kelb u din hija hawnhekk issa wasalt għal dal punt kemm għandek toħroġ il-kelb tiegħek. Ara jiena meta jiġi każ għajn idur każ normali in the sense jiġifieri li għandi papi u rrid nagħlem l-owners kif jieħdu ħsiebu. M'għandu l-ebda każ għax imbagħad kull każ għalih. Mela każ normali li għandek kelb normali inti toħorġu darbtej kuljum. U ħankun naqra kattiva hawnhekk li twal mixxet tkun ta' qabel ix-xogħol. Għax ħafna jdu għara, jom ma noħorġux fil-ħodu l-kelb, għalli xammu raċxol. Pero flasġija, mbaħt, ma flasġija, flasġija l-kelb miħak ħajkun, mux jtni l-ek toħorġux flasġija, imma l-itfall miċċa t-tkun fil-ħodu. Għalli xammu kelb beħu tu jħor, bħalla ħin, ġifiri, ovvja, jnaħseb jiddependi id-daqs tal-kelb u kol. Jiddependi l-età kif konna din nitkellmu. Jiddependi wkoll ovvjament iktar kemm jikber fl-età, mbagħad anke tista' tnaqqas naqra x'imbagħad jidħlu problemi oħra. Imma sakemm il-kelb għadu jiflaħ hemm ċertu razzjetz li huma vera hyperactive jekk qed insemmu terrier. Terrier jiġri ġurnata falqa laqas jgħajja, aħseb wara tieħdu dawra mal-blokk. Da wieħed ikun realistiku, jara x-razza għandu, jara kemm jiflaħ, jara l-età tal-kelb tiegħu, jagħmel naqal plassu l-majna su jgħid isma'. Il-kelb tiegħi jkun komdu jekk joħroġ dik in-nofsija, ma on average jekk ma toħorġux inqas, I mean, insa l-età f'dak każ, bej tiddak l-20 minuta, 20 minuta nofsija u biex tajtlu naqra mill-lejl, mbagħad inti tinsis sejra l-ġurnata xogħol iċ-ċans, il-kelb ħajkun waħdu. Ġurnata xogħol on average mhux dejjem għandek 8 sigħat dak li jkun. Jiġifieri daħ jagħmel 8 sigħat waħdu. L-ar ħaġa li tagħmel ħalli l-kelb. Mela, raqgħet il-lejl kollu. Jiena ngħidulhom isu batterija tiċċarġja. Hemm fil-ħodu fuq li ċarġd u ħallejtu hemmhekk.
ħallitu ġewwa jistennik 8 sigħat oħra biex inti tiġi parruħ tal-burgatorju dan jigonjat dik l-enerġija kollu, speċjalment jekk hu papi, mbagħad tiskanta li x'il-kelb kisser xi ħaġa jew x'il-kelb beda jinbaħ jew iddejjaq waħdu. Jiġifieri ovvjament inti jekk ħad trabbi kelb tittara what it entails kif jgħidu bl-Ingliż, biex tax tinvolvi l-ħaġa. Però bħala ħin filgħodu, kemm qed irid jagħti sija, kemm ara jiena on average dejjem ngħid, mixi was li kelb kiber din ngħidu, għandek qed tieħdek in-nofsija on average. Nofsija. Għandek qed tieħu kważi kull razza jiflaħ nofsija. Hemm ċertu razzi sor, per eżempju bħal bulldogs u hekk meta jkunu adulti u hekk ġrieli tista' tagħmilhom inqas għax huma they're not really għalkemm issib ħafna bulldogs li jimxu wkoll. Jiddependi mill-kelb tiegħek imbagħad, imma jekk qegħdin ngħidu on average dog. Nofsija jkun irida, ta' tittieħna għal lejl waħdu, mbagħad terġa' ġurnata waħdu. Ma tiġi tih 30 minutes u mbagħad tmorri għad-dar, tiħiekol, tnaddaflu, whatever, u timlilu naqa' parti mill-ħin ta' qabel ikun waħdu. Eżattament. Ekku. Issa, mela, x'konna din ngħidu dwar il-ħruġ mal inti ħad toħroġ il-kelb tiegħek issa tittoqgħod attent ukoll flim areas ħad tmur. Mela, l-areas fejn toħroġ il-kelb. Mela, inti dejjem għandek l-areas għal pil-pubbliku fit-toroq. U hemmhekk wieħed irid joqgħod naqa' extra cautious il-kelb tiegħek li huwa soċievoli, importanti ħafna li tissoċievolizzah. Bekk dejjem li tissoċjalizzah, bekk dejjem ngħid li meta toħroġ il-kelb inti għandek toħorġu minn mundu jkun żgħir ħajilħaq jidhrom dal-affarijiet. Issa, żommu dejjem biċ-ċinga, x'ċinek għandek tuża? Ġieli saqsuha, iċ-ċinga jiena ma nħobb nuża xejn tal-metall, ċinga radba, materjali sudrab, nylon, whatever. Li laddejjaq lilek u laqgħas idejjaq il-kelb. Ħafna għandhom l-idea li iktar kemm ikollok ċinga tal-ħadid, katini u hekk, naħseb iżid biex timpressjona rather milli biex tieħogos timxi l-kelb, intu l-kelb. Jiġifieri sempliċiment staw dawn it-training li xis ikunu ta' drab ħafifa irrelevanti li għandek kelb tiegħek. Dika mhux il-katina ħażommu int ħażommu l-kelb. Iċ-ċans jagħleb il-katina tweġġalek idejk. Jiġifieri materjal artab u tista' timxi. Ħaġa oħra, iċ-ċinek osra. Jiena kontrihom immens. Ħafna. Għaliex? Eżatt, ħan nispjegaħha din ara. Ħafna jgħidu lek ara x'inha l-kelb tiegħi jiġbed. Mela ħanżomlu fuq ċinga qasira, ħalli oħdejja. Ħaġġibu iktar frustrat. Għaliex fil-verità that will create the opposite reaction. Iktar dan jisegwi ngħidhem hyper, naqa' nervus, whatever, qed iżommu, iktar kemm iżommu iktar ħajtik ir-reazzjoni opposta. L-istess il-kelb. Mela iktar kemm tagħmlu ċinga qasira dan iktar ħajġbek. Iktar, u minn tix talmu, għax jena billi nżommok, nisfurzak biex toqotaw ħdejja, ma tfissirx li jett nalmek timxi. Allura, ċinga twila, twila. ċinga minn dawn idilom jen jisu 1 meter on average ta' drab, b'kullar li ma jweġġax il-kelb, għax ħafna tipi ta' kullari u jirreklamawhom ċertu trainers u hekk għandu d-dubbi tiegħi, però il-kullar irid ikun sejf li ma joħroġ minnu iva, però m'għandikx għax tweġġa' l-kelb. Aħna inti teaching it-talim mhux billi tweġġaw. Għax billi tweġġaw kull ma ħajamel avoidance of pain ħajevita li jweġġa', allura ħajimxi bil-mod forsi, imma malli l-kelb ħajħoss li inti m'intix 100% miegħu tiżommu jew forsi jinduna li hu iktar b'saħħtu, ħajabbuża. Allura l-aħjar ħaġa teaching. Teaching jiġi billi l-kelb talmu joqgħod ħdejk, talmu li għajjatlu jimxi ħdejk, issa din hija wkoll fit-tisja. Imma kif ħadd tagħmilha eżattament? Għax dak li jkun forsi qed jismana telespettaturi qegħdin jisimgħuna bħalissa jgħid jiena nipprova noħroġ il-kelb imma jipprova jiġbidli l-hemm, jiġbidli l-hawa, ma kienx jista' nżommu sew. Problema nara. X'għandu jagħmel regolari. Problema regolari. L-ewwel nett iridu nifhmu li aħna l-mixja ħanagħmluha għall-kelb mhux għalina. Jiġifieri x'irid ngħid biha. Il-pass irid ikun naqra żgħira brisk walking għaliex il-kelb hekk jieħogost. Mela, jekk aħna ħanqogħdu nimxu nifqu ma' kull ħanut naraw, il-kelb ħajġi bord. Dik hija l-ewwel ħaġa. It-tieni ħaġa, ħafna għandhom il-mentalità għax forsi raw fuq it-televiżjoni jew raw xi ħaġa wara. Li l-kelb irid jimxi miegħek kont di left u jħares lejk. Dika ngħidulha l-heelwork. Nagħmluha. Però jiena dik nallimha lin-nies fil-gruppi li nagħmel, nallimilhom mela le, però dik hija ngħidilha jiena mhix qalb folla nies. Hemm kelb u inti ma tridx li forsi l-kelb tiegħek jersaq għax forsi periklu jew ħaġa jew oħra, ara tajjeb il-kelb tgħidu kam tuħil u aħna ħanimxu dik il-ħames minuti sakemm ħriġt minn fejn kont. Ma tfissirx li inti mort nofsija il-kelb ħajjeb ħdejk dik ir-reali l-ħaġa. Li nagħmluha fl-obedience competitions u hekk hemmhekk ser tikkompeti mod. U waqt il-competition tagħmel hekk, jiena bil-kelb tiegħek kompetejt. Però waqt il-competition jagħmel hekk.
meta meċi fitri, da on the left, da on the right, normalment id-dijem minżom un-naħta ġewa tal-bankina, bċikli piktar kom dijek, jodu jxom mobil kwid, u da ħġiġ passi u d-dijem, da ħġiġ passi warajja, li manħalli xiamel kelp jinkiku ma jġbiċ, u ħana sal għaldin kif mandu xieġbiċ. Mela, normalment inti tallem il-kelp jimxi ħdejk billi tuża treats. Issa wieħed mill-programmi li ġejjini appropju ħa nispjegaw għaliex ħafna nies jaħsbu li tuża treats tfisser li kelb jaħdem ma' treats biss. Dik issa nispjegaw aktar f'xi programm ieħor. Fil-fatt hija li jiena l-metodu tiegħi huwa mhux tiegħi da mhux inventajtu lanqas imma metodu nuża jien hija ikollok it-treats f'idek għall-ewwel ideali iktar kemm ikun żgħir il-kelb iktar. Ovvjament għandek ċans tibdih tajjeb mill-ewwel. It-treats tpoġġihom in-naħa ta' fejn tixtieq il-kelb, mela jew fuq il-leminja u xogħol di garanti. Issa, il-kelb ovvjament ħajġi jkoll it-treats għaliex qed jimdel in-naħa u tibda mixi. U suq kull darba li l-kelb ikun mixi u jmiss mal-koxxa tiegħek pratikament mal-ħil tiegħek hemmhekk ħaddieħ xifti treats u tgħid il-kelma ħil. Imma il-kelma ħil, kull kelma fi training m'għandek qatt tgħidha qabel jagħmel l-azzjoni l-kelb. Għax jiena billi ngħidlek tazza, eżempju, għandna tazza qudiem, ngħidlek tazza, u dejjem ngħidu ma tafx xini tazza, ma tafx titkellem bil-Malti, per eżempju. Billi ngħidlek tazza inti għalek tazza ma tafx xini. Imma jekk naqbad din nurijelek ngħidlek tazza, jekk fimtni. U l-istess il-kelb. Mela l-ewwel jagħmel l-azzjoni meta jgħid mixi komdu sew ħdejja, ħantih il-komanda. Hi, di jgħidula hi mela. Ftehna jiġifieri b'dak il-mod. Ovvjament m'hemmx f'darba lanqas. Eżattament, jufti taż-żmien biex jitallem. Ideali kull tip ta' training li tibda fl-obbidjenza tal-klieb tibdih f'post tranquill. Dika tgħin ħafna biex il-kelb jiffoka ftit. Għax jekk inti ħatibda titrenja kelb u mort mill-ewwel f'xi main road, ħajkun hemm ħafna iktar affarijiet li jistgħu jiddisturbaw il-kelb, nies, karozzi, ħsejjes, irwejjaħ ġodda, allura għandek ċans inqas jagħtikasek. Issa għalhar f'dak il-każ jiena dejjem ngħid, ibdew daw l-exercises id-darbi kwiet, fejn diġà jaf. Sib 5 minuti fejn il-kelb qed naqra tranquil, illi ħan nagħmlu l-all basic commands, is-sit, il-kam, stay. Naħseb kull owner għandu jkun 4-5 commands bażiċi u tibda tagħmilhomlu. Once li tħossu komdu ġewwa, ibda stendi dak l-exercise għal barra. U dejjem żid l-ammont ta' distractions. Mela m'intix ħatmur barra ħatmur il-Belt Valletta f'nofs in-nies. U żwiem li jkun hemm forsi, eċetera. Il-verint ovvjament, ħatibda tgħid isma' ħammur f'side street fejn hemm naqra nies imma mhux daqshekk. U dejjem iżżid il-level of distraction. Normalment il-klieb bil-mod il-mod, ħaġa oħra li tittamel intu mixi biċ-ċinga hija jekk il-kelb qed jiġbed law, inti tieqaf. Tistenna? Meta jiġi ħdejk timxi. Għax inkella jekk hu qed jiġbed biex jasal ħdejk dak il-fliexkun, il-kelb hemmhekk li ħaj u inti ħaj kaxkrek sa dak il-fliexkun li ħaj tal-qara jiena biex nasaħ ħdej dak li rrid. Irrid niġbed. Mela it becomes dak jadu l-nurture, learned behavior. Mela inti tieqaf, meta jkun kalm, timxi. Jew iddur id-direzzjoni l-oħra jekk jiġbdek. Dik hija alternattiva oħra. Ara kull darba xtaqt immur hemm ġbidt u ma waslunix sem. So dik hija qed inżommlu minn dik ix-xi ħaġa li jixtieq jara jew ixhom, whatever. Ġbidt mela mhux ħammur hemm. Ovvjament kull kelb nuża naqa' varjazzjoni skont il-kelb, skont l-owner ukoll, ġieli hemm ċertu ċinek li jistgħu jgħinu bl-ebda mod ma jweġġgħu, ta' jiġifieri għażemmi hemm tip ta' sidrija, ta' sidra li tintrabat minn quddiem, dik tgħin biex iddawwar il-kelb kollu, hemm dik li jgħidu l-ħolti tgħinu ddawwar wiċċu. Dak kienu żomm imma pereżempju meta l-owner il-kelb ikun kważi iktar b'saħħtu mill-owner, ikbar mill-owner, forsi mhux ikbar fiżikament, imma ta' fejn ikollok xi mara naqra żgħira. Eżattament, f'dak il-każ tkun tista' tgħinek. Nużawhom ukoll anke fi training ta' service dogs. Għaliex li ma tafx ovvjament dal-kelb jista' jaħdem ma' tifel, jista' jaħdem ma' adult, għadak il-kelb irid jaħdem perfett fil-mixi u jekk naraw li l-owner huwa naqra iktar weak mil-kelb, dak il-każ nużaw dat tip ta' ċinek, bl-ebda mod ma tagħmel ħsara jiġi assolutament. Tajjeb ħafna, interessant immens, grazzi ħafna. Naħseb rispondejt ħafna mistoqsijiet li għandhom it-telespettaturi li kellhom it-telespettaturi għaliex ovvjament xi kultant isibu diffikulta u hija diffikulta meta wieħed ikun għadu ma jkollux dik l-esperjenza, tajjeb u għadu ġdid għadu kif kell ġab kelb papi u qatt ma kellu l-esperjenza sakemm jibda joħorġu l-ewwel darba. Grazzi ħafna Robert, ovvjament isab tagħmlu domandi l-Robert fuq il-Facebook page tagħna Madagascar id-dinja tal-Annimali u ovvjament hemmhekk nixuqkom tagħmlulna wkoll like. Minn hawnhekk waqfa qasira nkomplu bil-andament tal-programm tagħna tal-lum.